Wara li fil-ġemat li għaddew tqajmu diversi każi ta' allegati abbużi fuq studenti u tfal minn edukaturi u nies li jaħdmu fil-volontarjat, il-Union tal-Għalliema esprimiet it-tħassib tagħha dwar kif dawn il-każi qed ikunu trattati mill-Pulizija, speċjalment f'dak li jkonċerna lill-edukaturi. F'intervista ma' dal-istazzjon, il-President tal-MUT Kevin Bonello jagħti r-raġunijiet għal dan it-tħassib. Aħna l-ewwel qed nixtiequ li jekk ikun hemm abbuż jiġi investigat u l-persuni jittieħdu l-passi kollha meħtieġa. Però min-naħa l-oħra nixtiequ illi ma jkunx hemm sistema aperta illi wieħed jaqbad jallega abbuż jagħmel allegazzjoni mingħajr l-ebda provi ta' xejn u dak li jkun għas-saħħa tal-argument nħassrulu karriera u reputazzjoni fil-vojt, which is very unfair. U jsemmi każ partikolari li seħħ f'Għawdex madwar 3 snin ilu. Għandna każ serjissimu f'Għawdex li ġara hekk propju hekk mingħajr investigazzjoni ta' xi ġiet arrestata persuna tajjeb ilu fuq 3 snin għaddej l-qorti dan. U l-persuna miskina spiċċat. Biex tiklerja jisimha ilha ta' snin kollha u jidher li għatfadal. Tajjeb biss ngħidlek li l-aħħar seduta tal-qorti kienet tal-ħabta ta' Mejju jew ma nafx meta kienet u ġiet differejt għal Novembru għaliex l-ispettur partikolari ma setax imur, which is very unfair. U qal li l-MUT se jkollha l-qamal gvern biex ikunu ċarati l-affarijiet li qed iħassbu lil ħafna nies, inkluż għalliema volontira li jaħdmu mat-tfal u anke ġenituri. Imma l-MUT lesta li jekk ma jintlaħaqx ftehim tagħti direttivi lill membri tagħha. Jekk ovvjament aħna naraw illi mhux ħajintlaħaq ftehim, aħna mbagħad bil-fors bħala Union ikollna nagħtu direttivi kollha possibbli biex nipproteġu l-integrità u l-professjonaliżmu tan-nies li nirrappreżentaw. Aħna dak l-unika ħaġa li nistgħu nagħmlu. Issa x'inhu huma direttivi x'mhux se jkunu jiddependi l-eżitu ta' dan il-laqgħa li se ssir jekk minn sejjer żball fit-22 ta' Settembru. Staqsejna wkoll il-President tal-MUT dwar is-sitwazzjoni tas-sigurtà fl-iskejjel. Niftakar li l-Gvern ieħor kien ħajja studju qabel l-elezzjoni kien tħejja studju kien tajjeb ħafna fuq l-iskejjel kollha x'jeħtieġu, l-iskejjel kollha tal-istat x'jeħtieġu ġifieri mhux biss bħala staff imma anke bħala embellishment tal-post pereżempju ta' reception area u affarijiet minn dawn. L-istudju sar u fil-fema tagħna kien wieħed tajjeb. Issa fil-verità l-istudju sar però ma ġie attwat xejn minnu. Mis-sena skolastika li ġejja, kull skola sekondarja se ddaħħal sistema ta' koedukazzjoni fejn studenti bniet u subien ikunu fl-istess klassi. Kevin Bonello qal li l-MUT taqbel ma' din is-sistema, imma f'ċerti skejjel ma sarx ix-xogħol ta' loġistika meħtieġ. Semmejna s-sigurtà. Pereżempju, meta għandek skejjel li għandhom ċertu binjiet illi forsi mhumiex ta' ħalli ngħidu hekk mantnuti tajjeb ħafna. Inti jrid ikollok. U aħna kellna primarja fi ħarab tifel ta' 3 snin. Sewa waħseb wara ikollok sekondarja fejn inti għandek it-tfal aktar ħalli ngħidu hekk iktar ikunu speċi maturaw fuq tagħhom sewwa. Importanti issa illi matul din is-sena il-kapijiet nisimgħuhom, niltaqgħu magħhom sew aħna bħala Union u kif ukoll il-Gvern biex jekk ikun hemm xi affarijiet li jistgħu jsiru aħjar, nagħmluhom aħjar mill-ewwel. Mhux noqogħdu nistennew sakemm jiġi l-baġit u ħafna titubar u ma nagħmlu xejn. Sadattant ħafna mill-iskejjel se jiftu l-bibien tagħhom għall-istudenti u l-għalliema fil-ġimgħa ta' wara l-indipendenza.